Dak tiħil Mario, tajjeb, u dan għalik, dawk huma l-buzzers uffiċjali ta' dan il-programm, nipprovawhom naqra, please. All right, jaħdmu tnejn li huma faċċata għand il-kollega tiegħi li ħajinterpreta l-parti tar-Reġina. U biex. Kemmili biex namela minn dwiet nara di crown dejja. U sabiex ma terġax tiġri dil-biċċa xogħol ħanamlu lkom daqsxejn ta' training intensiv. Fil-fatt il-Reġina tagħna ħatamel ċertu mossi bil-handbag tagħha u intom tridu tgħidu li x'taħsbu li għaddej minn moħħ ir-Reġina. Jekk taħsbu li tafuha dawru jew għafsu il-buzzer tagħha. So għandi bżonn xi ħadd biex joqgħod jitapparsi il-Ministru tal-Affarijiet Barranin. Mario Morales, Mario jogħġbok. Ma tittamel xejn kemm ma tapparsek nitkellmu tajjeb jogħġbok. Tal-Barranin. Bdejna? Tlaqna, mela, ninnutaw il-handbag tar-Reġina. Mela, poġġitu fuq ix-siġġu, hemmhekk xi fisser? Marija! Hemmhekk ifisser illi qed tieħu pjaċir ħafna illi tkellmu u għalhekk poġġet il-basket fuq il-siġġu biex turih li ħatatih l-attenzjoni massima. Brava! Tallimta isegħi l-lezzjoni. All right, inkomplu. Għajdinna ma? Les, għalla xaħġa u rritat ruħa u dak il-fat li poġġetu titlaq. Titlaq, maġla. Brava. Ħanatu ċans il-Mario issa, xissa moħħok hemm. Moħħok hemm. Ħares lej il-handbag wara s-sitamel. Zomma da għamlet ġej. Ara xed tagħmel, Mar? Xed tagħmel? Ma trix toħodlu bideħ. Tafa, Mar? Jiena qed nara, erġa' milili. Ara, mhijiex kuntenta bħalissa żgur, ġifieri u qed taħsibha kif ħatamel biex. Mhux ħatamilha. Di naħseb miżjuda. Di laqgħet ma Zom, għax naħseb ta' Bruce Lee flok il-Reġina. Jiena li żgur li jekk ħibqa' jkellim li jittantani ħan tiħdaqqa ta' basket tajlek jiena. Le. Mur postok, demonju, ejja, mur.